irridu nilagħbu hawn. Inti l-ewwel Dasa ipprova inti. Stenna ftit, għandi idea, dan se jagħmilna jitqal, nittama li jaħdem. Ma jaħdimx. Lanqas ma jaħdem. Stenna ftit, naf x'għandi nagħmel. Grazzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Excellent. Yeah. Ejja, għajjem. Ajjem, ejja. Għajjem. Bla lenta l-ilma. Ajjem. Xġara irqat fuq sejsaw. Iżva, fl-aħħar. Nistgħu fl-aħħar nilagħbu hawn? Jiddispjaċini ħafna tfal żgur li tistgħu, imma għandi mmur inżomm l-ilma lill-pjanti, nerġa' niġi malajr tajjeb. Dasa, insejt kompletament, għandi bżonn immur, skużani. Le stenna Eva, tista' tibqa' ftit itwal. Skużani, għandi bżonn immur. Eva, ibqa' jekk jogħġbok. Hey! Aha! Naf nista' nagħmel dan waħdi. Għandu jkun hemm mod ieħor. Ops, huwa żewġ dwal, ejja nippruvaw akbar imsaħħaħ, dan għandu jaħdem. Lanqas ma jaħdem. Ejja nippruvaw din il-karozza fuq sejsaw. Dan jista' jkun pjuttost il. Le, xejn ma jaħdem. Ej, Dasa, forsi tixtieq tilab basketball? Okaħ, ejja nilagħbu. That's great! Nista' nipprova dan fuq is-sejsaw, pa tista' toqgħod fuq in-naħa l-oħra, jekk jogħġbok? Iva, żgur hawnhekk Dasa. Grazzi, pa ejja nibdew. Dak eżatt perfett. Ejja. No! Dan mhux biżżejjed il, għandi bżonn nagħmilha akbar. Ejja nippumpjawha. Wow, ejja nippruvawha. No! Ukoll, issa huwa tqil wisq. Dasa, din il-ballun hija kbira wisq. Kbira wisq tara? Ilab miegħi fuq sejsaw għal ftit, jekk jogħġbok. Iva, nista' nilab miegħek ftit. Let's go! Huwa divertenti Dasa, imma verament għandi bżonn nerġa' lura għax-xogħol. Okaħ, grazzi, pa. Hawnhekk immorru. Viola, aħmar, aħdar, isfar. Għandi bżonn aktar roti. Ejja npoġġu l-roti kollha. Ejja nippruvaw. Nittama li din taħdem issa. Diżastru. Iżaw. Lo? Uh-oh.
Nara dasa, għandek ħafna esperimenti llum? Iva, imma xejn ma jaħdem minn għajrek. Ejja nilabu. Woohoo! Let's go! Li tqatta ħin mal-ħbib tiegħek huwa imprezzabbli. Wait! Nista' nażel x'nara. Missa. X'għandi nagħmel? Ma nafx għaliġ kull ma trid. Jien ulk. X'qed tgħid? Kif? Le, mhux dan. Li miss. Missa. Wow, għalik saret flash issa. Għandi mmur. Daqsek sturdut. Jien daqshekk għajjin. Ejja naraw film. Le, għaliġ, għatiwli lura, kont qed nieħu gost. Le Eva joġobni l-film. Ija tort tiegħek mur iċċekkja. Le, huwa minħabba fik, allura mur. Ippruva aktar. Ma nafx x'għandi nagħmel. Forsi dan iqajmu? Għandi idea. Ma ħadimx. Rasi qed tweġġa'. Hello, Spider-Man. Fejn jien? Ajma, le, irrid nerġa' mmur lura. Le, Spider-Man, ibqa'. Int bil-ġuħ tixtieq xi popcorn. Uħs. Għandi mmur. Stenna ftit. Dan huwa għalik. Ma rridx dan. Irrid immur lura. Ma joġbux. Kif dwar dan? Le, qed li ma rridx xejn minn dan. Irrid biss immur lura d-dar. Naf x'għandi nagħmel. Ejja miegħi. Xem? Spider-Man, ipprova din il-karozza. Verament. Le, din il-karozza hija żgħira wis. Le. Spider-Man, ipprova dan l-iskuter. Le, mhux adattat. Spider-Man, tħossok x'imdejja, ipprova din il-karozza. Opsi. Xejn ma jaħdem. Huwa okaħ, Spider-Man. L-aħħar ċans.
Mhux Spiderman. Ejja neħilsu minn dan ir-remote. Nispera li pap joġbu l-kejk. Huwa sabiħ ħafna. Marija, tista' tgħinni naddaf dan jekk jogħġbok. Żgur, nanna. Xem? Min ħassar li l-kejk? Min għamel dan li l-kejk tijaj? Ma nafx. Lel mhux jien. Le mhux jien, le. X'ġara, Marija? Xi ħadd ħassar il-kejk li preparajt għal pap, ejja. Biċċa kbira ħafna nieqsa. Nara marki ta' gidma xi ħadd probabbilment daħal bil-moħbi u kien il-biċċa. Allura xi ħadd ġewwa d-dar irid li ħassar il-kejk dasa għalex Steffi ejjew hawn. Ma kontx jien. Ma kontx jien. Le, ma kontx jien. Mhux jien. Jien ma kiltx il-kejk. Xi ħadd irid ikun qed jikdeb hawn. Naħseb li għandna bżonn kapa li tiskopri l-gideb. Wa, irrid nittestja issa stess. Inti tkun l-ewwel sur uffiċjal għajdli qed taħbi xi ħelu fil-but tiegħek? Le. Gideb, gideb, gideb. X'inhu dan? Waqafa. Tajjeb, gideb, issa jekk jogħġbok waqaf. Veru. Wow, il-kappa tal-gideb verament taħdem. Grazzi, uffiċjal. Tajjeb, allura min uli miss, Marja? Ħanara. Tajjeb, xorti tajba. Min ħassar li l-kejk trid tipprova għalex? Għalex, inti ħsart il-kejk li preparajt għal paper. Le, ma għamilx. Gideb. Allura kontent. Verament mhux jien ngħidlek ballun oranġjo. Ballun aħdar. Lex nagħmel issa għandi nsewwiha. Il-kejk ġarra ftit imma sewwieta jien. Veru. Allura għamilt il-verit, għalex. Iva, għamilt. Tajjeb mela. Imma min għamel dan lil-kejk tiegħi? Nista' mmur jien li jmiss. Tajjeb dasa. Jekk jogħġbok għajdilhom li ma kiltx il-kejk. Gideb. Lel huwa veru. Allura kontent dasa. Le, ma kontx jien, niftakar issa. Ajruplan aħdar. Ajruplan isfar. Ajruplan blue. L-ajruplan tiegħi. Awnu. Wow, kejk tant sabiħ. Ma nistax nikol il-kejk li għamlet Marja għal papa. Rid nikol il-kejk imma waqafni li l-nifsi. Veru. Allura lanqas int ma kont. Ex ħassar li l-kejk? Le, ma għamilx. Stuffi għajdila lil-kappa stess. Ukoll mess il-kejk ftit. Gideb.
Waqqaf, qed titarras. Jekk jogħġbok waqqaf, se ngħid il-verit, kont qed nilgħab logħba ta' tarmi d-diska. Ġaj. U xejn ma bassar xi problema, imma mbagħad tlift il-bilanċ u waqqaft id-diska u d-diska waqgħet fil-kejk. Oh le, x'għamilt? Qed nipprova nsewwiha. Allura bżajt u ħrabt. Veru. Oh, allura ek ġara. Skużani, Marija, ma kellix nagħmel hekk. Kulħadd jagħmel żbalji xi kultant, imma sakemm tipprova ssewwi l-affarijiet, kollox se jkun tajjeb. Grazzi, Marija, se nagħmel kejk ieħor għalik. Aha. Nittama li Marija u pap joġobhom. Ara Marija għamilt kejk ġdid. Wow, jidher sabiħ, grazzi, Steph. Wow, x'sorpriża! Grazzi, bniet! Pap, Ara, Steffi. U Marija għamlet kejk għalik. Dan huwa l-favorit tiegħi, grazzi.